Fl-istess ħin li d-ditta legali Tenfenek kisbet il-liċenzja biex tħaddem il-programm ta' ċittadinanza b'investiment, id-deputat nazzjonalista Jason Azzopardi reġa' dara l-medja internazzjonali bilan li jkompli opponi l-programm maqbul mal-Kummissjoni Ewropea. Din id-darba Jason Azzopardi tkellem ma' New York Times u ma' dan il-ġurnal influenti qal li minħabba l-programm jistgħu jiġu terroristi. Saħansitra rrabat il-programm mal-każ tal-ajruplan tal-linja tal-ajru tal-Malasja li jeb ftit tal-ġimgħat ilu. Il-każ tal-ajruplan għadu misteru iżda mal-ġurnal New York Times, Azzopardi għal il-fatt li fuq l-ajruplan kien hemm żewġ persuni b'passaport misruq, turi kemm huwa perikolus li l-passaport ikun abbużat. Skont Jason Azzopardi l-biżgħi li persuni b'rekord kriminali serju jew terroristi jixtru dħul tagħhom għal pajjiżna u l-Ewropa. Il-kummenti ta' Jason Azzopardi saru ġimgħat wara li l-programm kien maqbul mal-Kummissjoni Ewropea. Kummissjoni Ewropea li għamlita ċara li l-programm mal-Gvern Malti huwa approvat minna u li kull kwistjoni li seta' kien hemm hija magħluqa. Saħansitra d-ditta legali tal-avukat Tenfenek, President tal-Eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista, kisbet il-liċenzja biex tħaddem dan il-programm. Tenfenek iddefendit id-deċiżjoni tad-ditta legali li tagħmel parti minna billi qalet li llum il-programm huwa liġi u jridu jaqdu lill-klijenti tagħhom.